Fit-23 ġurnata tal-kampanja l-elezzjoni ġenerali 2022, il-kostings tal-Partit Nazzjonalista baqgħu ma feġġewx. Dan derbiċċar waqt konferenza tal-Partit Nazzjonalista mtella mill-Awtorità tax-Xandir u li fija deputat Nazzjonalista Ryan Kallus kienet wieġeb il-mistoqsijiet tal-ġurnalisti minn kmamar tal-aħbarijiet differenti. Mistoqsija li ġiet mistoqsija b'mod pertinenti kienet dik dwar il-kostings tal-Partit Nazzjonalista. Madankollu Kallus viżibilment skomdu għax jaf li qed jiġi mistoqsi dwar xi ħaġa li m'għandux kompla jipposponi. Il-kostings tal-Partit Nazzjonalista ser jitħabblu fil-jiem li ġejjin. Kostings tagħna ir-risposta għad-domanda tiegħek ser aħrasek, Mark, ser tiġi mwieġba fil-ġranet li ġejjin. Jiena li nista' ngħidlek huwa da. Il-kostings ser jiġu ippubblikati. U il-kredibilta fil-costings. U meta? Eda u kol, ġejjin, aħna serin ħabru il-costings qabel elezzjoni ġenerali. Il-kredibilta fil-costings, ifimni, nistgħu nitqgħu ħafna. Intant meta kien mistoqsi b'mod konkret dwar aktar proposti tal-Partit Nazzjonalista fosthom dwar il-pensjoni minima, in-numri baqgħu fantasma. Fil-fatt spikka s-silenzju ta' Kallus wara li ġi mistoqsi l-mistoqsija kif inqabad fuq siq waħda biex iwieġeb dettall fuq proposta magħmula fl-arja. L-ewwel nett, kemm ser iżidu l-pensjoni minima? U anzjan, kemm ser ikun qed jieħu iktar milli qed jieħulhom jekk intom tkunu fil-gvern? Mela, il-pensjoni minima qegħdin ngħidu illi għandha tkun ippareġġjata mal-living income. Li hu żgur illi aħna hekk qegħdin wegħdu illi bħala prinċipju l-istess bħalma qedlek fil-living income. Palma qedlek